Guys, irġiel għanna bżonkom tiqfu toqtlu ruħkom bidejkom. Jiena Matthew Bartolo, dan huwa terapija minn kantonieri, u l-lum ħanaqsam ftit ħsibijiet li tallimt u li rajt kemm ili terapista daħħal 14 sena niltaqa' speċjalment marġiel. Għandna bżonn nieqfu ftit nieħdu stok ta' ħajjitna, aħna l-irġiel speċjalment, u naraw naqra x'qegħdin nitemgħu il-moħħna. Jekk qed tħossok imdejjaq, jekk qed taħseb ħsibijiet ħżiena, dur dawra madwarek, ara x'qed titma' l-moħħok. X'tip ta' nies qed iddawwar jekk innifsek bihom, fuq ix jitkellmu, x'tip ta' emozzjonijiet qed iqanqlulek meta tkun magħhom. Jekk hux il-partner, jekk hux il-familja, jekk hux il-kollegi, aqta' nies li qed jagħmlulek ħsara lis-saħħa mentali tiegħek. X'sustanzi qed tuża fil-weekend fost il-ġimgħa, jekk hux vapes, jekk hux sigaretti, jekk hux marijuana, jekk hux kokaina, jekk hux alkohol, x'qed titma' l-moħħok anke b'dak li qed tara fuq il-mobile. Jekk hux pornografija, jekk hux videos fuq TikTok, fuq Instagram, fuq Facebook, u x'qegħdin jgħallmuk u kif qed iġaluk tħossok dwarek innifsek. Ħu stok tiegħek innifsek, dur dawra miegħek innifsek, wara wkoll x'qed titma' ġismek. U x'qed tħallih jistrieħ l-ammont ta' sigħat li għandu bżonn. Jekk hux qed ittieħ ikel li ħajjinek tħossok aħjar, u x'qed tagħmel sports, u anke x'qed tfaqqax inqas hormones li qed jaffettwa l-aggressività, il-ħsibijiet u anke dwejjaq li jkollok. Dur dawra miegħek innifsek għax għandna bżonnok, dur dawra miegħek innifsek għax għandna bżonn iktar irġiel li huma b'saħħithom, li jfittxu l-għajnuna meta jħosshom ħażin, għax kollha kemm aħna ngħaddu minn żminijiet diffiċli, kollha kemm aħna ngħaddu minn żminijiet fejn għatu qalbna. Id-differenza bejn persuna b'saħħitha jew le, persuna b'saħħitha, ir-raġel b'saħħtu huwa dak li jfittex l-għajnuna, jekk hux ta' sħabu, jekk hux ta' professjonisti, u jara kif ħajamel biex ikun aħjar. Imma waqt li qed tagħmel hekk dur dawra miegħek innifsek u wara mhix għandek bżonn teħles minn ħajtek. Qabel ma tagħmel xi kummedja. Għandna bżonnok.